illum ħanaqraw flimkien silta mill-ktieb Il-Ħobs Malti, kitzba ta' Pawlu Mizzi u diżinni ta' George Apap. Il-ġurnata tal-furnar kienet tibda minn kmieni ħafna. Mas-sija ta' filgħodu kont rah jiftaħ il-forn, jixel il-lampa u jarek il-ħmira fil-lembi u għaliex. Ħafna drabi miegħu kien ikun hemm martu u tfal. Kif jaraw li l-ħmira għaliet, iresqu l-ixkora ta' tqiq ħdejn il-lembi u jimlew it-tambur bil-kazzola biex wara jbatluh fil-lembi. Fit-tqiq jagħmlu bħal ħofra, jixħtu pon melħ u tibda ssir l-aġina. Dan ix-xogħol kien isir bl-idejn u aktar ma l-aġina tingħaġel bil-pon, aktar il-ħobża tkun tajba. Fil-waqt li tkun qed issir l-aġina, il-furnar jibda jipprepara l-forn biex jaħmi l-ħobż. Jibda jitfa' l-ħatab fil-forn biex jitkebbes in-nar. Jitlestew it-tilari biex fihom titpoġġa l-aġina nejja forma ta' ballun qabel jinħmew u jitnatfu il-pali mit-tqiq. Dawn jintużaw biex jiddaħħal il-ħobż fil-forn u jinħareġ meta jkun lest. Sakemm il-forn ikollu temperatura tajba, jibda jitlesta l-ħobż. L-ewwel titqatta l-aġina f'biċċiet skont il-piż tal-ħobż. Dik tar-ratal madwar 800 gramma u dik iżgħar ta' nofs qartal 400 gramma. Kull biċċa ġina terġa' titkebbeb l-idejn biex tingħata l-forma tonda tal-ħobż u kif titlesta titpoġġa fuq it-tilar. Imbagħad it-tilar jitgħatta biċċa drab. Din kienet tkun tax-xoqqa u l-ħobż nejja jitħalla sħana biex jerġa' jifferment u jikber. Hekk kif il-furnar jara li l-aġina tkun issewwiet, jiġifieri telgħet sew, inneħħi l-irmiet mill-forn bil-ġebbina, speċi tal-asta b'ħadida f'tarf minnhom, u jibda jnaddaf il-qiegħ tal-forn bil-kennisa. B'ċaruta mxarba ma' tarf tal-asta twila tintmesaħ labra tal-injam li tkun inġabret. Bil-pala twila, il-furnar jibda jdaħħal il-ħobż waħda waħda, imma b'ħeffa li ma bħala. Fil-forn, il-ħobż jitqiet waħda ħdejn l-oħra, jitbewwes, imma l-furnar jara li l-ħobża tmisma ta' ħdejha u mhux ma ta' quddiemha. Sas-sitta ta' filgħodu, l-ewwel furnata ta' ħobż tkun lesta, u l-furnar jibda joħroġ il-ħobż bil-pala twila jew b'dik qasira skont fejn ikunu fil-forn. U ħobża wara l-oħra kollha jfuħu u jaħarqu jitpoġġew waħda ħdejn waħda fuq tilar twil. Fin-nofs nar ta' filgħodu, sakemm titlesta t-tieni aġna, kienu jmorru wkoll ħafna nisa biex xiwi tagħhom. Min ġejb xi dixxi mqarrun jew bil-majjal u l-patata, u min b'xi torta tal-ful u l-ġbejniet. Sa nofsinhar ir-rieħa fil-forn kienet taqsmek. Sa dan it-tant, il-furnar jagħmel aġna oħra, iqattaħha, jemiża u jaħmi t-tieni furnata. Wara jmur jistri sakemm jibda jum ġdid. Illum ħafna mix-xogħol tal-furnar isir bil-magni, madankollu għadek issib fran f'Malta u Għawdex li għalkemm għandhom għażla u forom ta' ħobż ġdid, il-ħobż Malti għadhom fittex u għadu parti mill-ikla ta' ħafna. Grazzi talli kontu magħna, naqraw flimkien.